Peter Aġuż der l-inqaras u nqaras sow meta il-Gazzetta Malta Today żvelat kif wara li b'ħafna pompa nħatar Chief Spokesperson tal-Partit Nazzjonalista dabbar rasu lejn Brussell. Li Peter Aġuż kien nħatar Chief Spokesperson tal-Partit ta' Bernard Grech kienet imbuttata ħafna bħala waħda strateġika u l-medja kienet irrapportat bi prominenza li Aġuż ingħata kariga importanti fil-Partit Nazzjonalista. Peter Aġuż stess kien kiteb li Bernard Grech se jaħlu u qallu iva iżda issa li mar lura Brussell jaħdem fil-librerija tal-Parlament Ewropew, Peter Aġuż statu ġewwa wisq li kollox ħarġlu fil-beraħ. Hemm min huma rraf sew u sostna li l-iżviluppi ta' Aġuż huma riżultat ta' konflitti li setgħu inqalgħu b'Aġuż jidher li talab li kollox isir bil-kwiet għax hu jrid jikkontesta għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u ma xtaqx juri wisq li nqalgħu l-intoppi. Tant iddejjaq li One News kixef iżjed fuq x'ġara li waqt li jinsab fi Brussell, Peter Aġuż ħareġ mill-Parlament Ewropew jattakka lil One News u saħaq li hu volunteer fil-Partit Nazzjonalista. Ifhem, Edward Montebello. Jiena fil-Partit Nazzjonalista volunteer. Biex juri l-inqaras waħda tajba u l-istejjer dwaru dejquh, saħaq li se jinżel minn Brussell u jagħmel konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista. Imkejjem fid-Dar Ċentrali qalulna li kien hemm żmien fejn Peter Aġuż kien ikun kuljum l-istamperija, iżda telefonata li jagħmel One News turi li ilu ma jidher b'nemes. Good afternoon, Dar Ċentrali. Hello, għal Peter Aġuż. Please. Peter Aġuż mhux jgħetaw bħalissa. Għallu li biex inċempel hemmhekk jiena, ħabba missieri. Peter mhux jgħetaw, ma. Meta jkun hemm? X'laħjar għalik ili ma naqbel Malti jista' jkun qiegħed Brussell. Lanqas sena ma wassal u Alla jbierek telaq meta ma baqax iktar minn 4 xhur għall-kampanja elettorali, ma kienx jaf qabel kemm kellu lif. Spjegaw is-sorsi tagħna li tkellmu fuq l-iskużi li ġab Aġuż mal-Malta Today li spiċċalu il-lif. Il-Malta Today qajmet punti oħra fl-artiklu tagħha meta qalet li l-irwol ta' Aġuż seta' kienet joħloq konflitt ma' diversi deputati li kienet jiderqu minn flokhom, xi ħaġa li wkoll kienet qed tissemma ħafna. Li hu żgur u li wara li ġib tant euforija talaq bla kliem u bla sliem u naqat moħrajn li fl-iktar mument tal-prova naqsu u mhux żiedu l-impenn għal Bernard Grech, fosthom nies bħal Alessandro Farrugia li wara li kkampanjaw biex Grech isir kap telqu mill-impjieg strateġiku tagħhom fid-Dar Ċentrali.